pruġdik li ġbar natu kull ima wixandru tanta sema kodba mazza nisimo kelli min allum fiskit kelmatijek tkun id-daw keċillami. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Jiena fit-tieba tiegħek nitma' mulej, tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek, nanni lil mulej għal-ġid li għamilli. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Dil-Qoddisja b'suffraġġju tal-mejtin Vittoria, Toni u Grezja Attart. Għatina Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-klim u bil-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb ta' Binsirak. L-erf kollu ġej mill-mulej u qiegħed miegħu għal dejjem. Ramel il-baħar, etar ix-xita u jiem l-eternità min jista' jgħoddhom. L-għoli tas-smewiet, il-wisa tal-art, l-abbiss u l-erf min jista' jifrihom. L-erf kien maħluq qabel kollox u l-arfin bil-għaqal kien minn dejjem. Għajn ta' erf ikkelmet Alla fl-għoli tas-smewiet u triqatu huma l-kmandamenti ta' dejjem. Il-bidu tal-ferħ lil min ġie marraf u l-eġubijiet tiegħu min jafhom. Lil min tintwera tal-im l-erf u min fehem il-kotra ta' triqatu. Wieħed u għaref u ta' biża' kbir meta joqgħod fuq it-tron tiegħu, il-mulej. Il-mulej innifsu ħalaq l-erf, raħ u qisu u xerdu fuq dak kollu li jagħmel. L-erf qiegħed ma' kull bniedem skont id-don tiegħu u qasmu lil dawk li jħobbuh. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej Saltan il-kobor li bes ngħidu. Il-mulej Saltan il-kobor li bes. Il-mulej Saltan il-kobor li bes. Libes il-mulej u tħazzem bil-qawwa ngħidu. Il-mulej Saltan il-kobor li bes. Iżom sħiħa d-dinja qatt ma titħarrek imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Il-mulej Saltan il-kobor li bes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom dusija lil darek tixraq, mulej, sakemm itul iż-żmien. Il-mulej Saltan il-kobor li bes. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja.
Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. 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 Il-Vanġelu. Jiena nemmen enni fil-fidi nieqsa tiegħi. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu, Pietru, Ġakbu u Ġwanni niżlu minn fuq il-muntanja u ġew ħdejn id-dixxipli l-oħra. Rawhom b'kotra kbira ta' nies madwarhom u xi kittieba jitlewmu magħhom. In-nies kif rawh il-koll staġbu ħafna u ġrew lejh biex isellmu u staqsihom fuq ix qegħdin titlewmu magħhom. U wieħed mill-kotra qallu, Mgħallem, ġibtlek lill-ibni għax għandu spiritu mbikkem u kull fejn jaħkmu isabtu mal-art u joħroġ ir-rawa minn ħalqu. Jażżes snienu u jibbies. Qed lid-dixxipli tiegħek biex ikeċċuh minnu u ma kellhomx il-ħila. Qalilhom Ġesu, ja nies bla fidi, kemm sandum magħkom u kemm sandum nissapportikom. Ġibuli qudiemi u resqulu quddiemu. L-ispirtu malli lemaħ lil Ġesu beda jħabbtu l-hawn u l-hemm bir-rawa f'ħalqu. Xi kemm ilu jagħti hekk, staqsa Ġesu lill-missieru u qallu, min ċkunitu u sikwid ġeli tefgħu fin-nar u fl-ilma biex jeqirdu. Imma int jekk tista' tagħmel xi ħaġa, għenna u ħenna għalina. U qallu Ġesu, jekk tista' kollox jista' jkun għal min jemmen. U t-tifel, issir it-tifel minnu fih bida jgħajjat u jgħidlu, jiena nemmen enni fil-fidi nieqsa tiegħi. Ġesu meta ra l-kotra tiżdied u ħeddet bl-aħrax lill-ispirtu ħażin u qallu, ja spirtu mbikkem u trux, jien nordnalek, oħroġ minnu u terġax tidħol fih għat-tiżjed. U fil-waqt li qabad jixer u jħabbtu ħafna ħareġ minnu u t-tifel inxteħet għal-mejjet hekk li l-kotra tan-nies bdiet tgħid miet. Imma Ġesu qabdu minn idu u qajmu u waqaf fuq saqajh. Meta mbagħad Ġesu reġa' daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh rasu għal rasu, għaliex ma rnexxinniex inkeċċuh dan ix-xitan. U għalilhom Ġesu, spiritu bħal dak ma jista' jitkeċċa b'xejn ħlief bit-talb. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Meleżis impressjonanti id-deskrizzjoni ta' dak l-ispirtu ħażin li kien jagħmel lil dan it-tifel miskin, minn xkunitu. Id-dbatija ta' dan it-tifel kienet saret id-dbatija ta' missieru. Għażgur tara l-ibnek b'dik il-manjera kif se toqgħod kwiet. U ma feraħx jara lill-ibnu f'dan l-istat. U propju kien għalhekk li huwa fl-assenza ta' Ġesu mar għand id-dixxipli l-ewwel biex jagħmlu xi ħaġa. Imma id-dixxipli ma rnexxilhomx ikeċċuh. Fl-aħħar dan għall-missier rnexxielu jiltaqa' ma' Ġesu u jagħmillu talba sabiħa ħafna. Avolja ma kienx jemmen fil-bidu. Qallu enni fil-fidi nieqsa tiegħi mulej. Enni fil-fidi nieqsa tiegħi mulej. U din it-talba eżis illum irridu nagħmluha tagħna l-koll, kull wieħed waħda minna. Għax kemm drabi jinsibu ruħna f'din is-sitwazzjoni quddiem il-persuna ta' Ġesu. U importanti li x-xitan ma ntoħx il-lok li jidħol fina
u jisir inna qalbna illa li ġmielu qed jipprova jisraq ħafna rbieħ ħuti. Għalhekk din hija t-talba li nagħmlu l-ġesu dal-għodu u tajb li anke mhux nimmeditawha biss imma anke ngħiduha. Mulej eħlisni minn kull spiritu ħażin li jista' jaħkem il-qalb tiegħi. Mulej eħlisni minn kull spiritu ħażin li jista' jaħkem il-qalb tiegħi. Bil-wieqfa. Alla jilqa t-talb ta' dawk li għandhom qalb umli, inres qudiemu dak li hemm fil-qalb tagħna u b'fidi kbira ngħidu: żur mulej il-poplu tiegħek. Żur mulej il-poplu tiegħek. Għall-Knisja għamel il-midin bin jersqu lejja bil-fiduċja biex jerġgħu jitħabbu miegħek u maħuthom il-bnedmin l-oħra nitolbu. Għal dawk li jmexxuna ħallihom qatt nieqsa mill-erf u l-għaqal li inti tagħti lil min ifittex is-sewwa nitolbu. Żur mulej il-poplu. Għat-tfal li m'għandhomx l-imħabba tal-ġenituri tagħhom, għatihom li jsibu f'min jieħu ħsiebhom l-imħabba li inti għandek lejn uliedek nitolbu. Għalina li nemnu, għatina li ngħinu lil dawk ħutna li huma fid-dubju sabiex jersqu lejk u jemnu fik nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. O Alla ħalliq li fil-erf tiegħek bla qies għamilt kollox tajjeb, għatina l-Ispiritu Qaddis tiegħek li jġeddet kollox sabiex bibnek Ġesu Kristu Sidna infaħruk u nroddulek ħajr issa u għal dejjem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti, widnob tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokontan nitolbuk biex is-sakrifiċċju li aħna sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien roddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battuna bħala Salvatur feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis
u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Murjalla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ngħata għalina ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr, birek tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, walla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej, u l-mulej. Huwa qam minn bejn l-imwiet għaxu l-mulej. Kull il-koppa temile, kull il-sin jistqar, Ġesu hu il-mulej. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bijebnek fdina u talqgħu minn mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu, braddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għarraf fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nessaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispiritu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamil minna offerta li tibqa' dejjem qudiemek biex nkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talb u x-xewqa ta' dil-familja li inti ridta tinġabar madwarek.
قادر mis-sirħanin lillu li dek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħutna mejtin wal qaddejja tiegħek Vittoria, Tony u Grezja Tard. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insin nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bejn titfawar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna da kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil mnoħat għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet ta' dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binala l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u bid-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Cristo, a te
Bil-biqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Hawn jien Ġesu maħbub tiegħi, mixħud quddiem il-preżenza tiegħek. Nitolbok bliżiet ħrara li tistampa fil-qalb tiegħi sentimenti ta' fidi, ta' tama, ta' imħabba, ta' dulur ta' dnubieti u ta' proponiment li ma noffendik għat-tiżjed. Fil-waqt li bl-imħabba ħna kollha ser inġib quddiem għajnejja il-5 pjagi tiegħek. Nibda minn dak li qal fuqek il-qaddis profeta David, nifdu li jdejja u riġlejja u għaddew li għadmi kollu. Nitolbu kwale tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċevejna r-ran fil-mister qaddis li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nfaħru lil Marija, Am tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.